Id-deputat nazzjonalista Mario Gallia qal li nies qrib it-tmexxija ta' Bernard Grech, jiġifieri l-establishment nazzjonalista, għamillu ħajtu infern. Mario Gallia qal dan mal-Malta Today u anke mat-Times jum wara l-irtira l-kandidatura tiegħu għal elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista. Fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali irtiraw f'daqqa 4 kandidati nazzjonalisti, il-kol deputati, u ma' Mario Gallia irtiraw Kristi De Bono, Clyde Puli u Claudio Grech. Meta kkuntattjat mill-Malta Today, Gallia giddeb ukoll il-kap nazzjonalista Bernard Grech meta qal li kien hemm qbil biex huwa jirtira mill-elezzjoni biex jagħmel spazju. It-tlieta filgħodu mal-Malta Today Gallia għalek. Mhux minnu li Grech qalilna nirriżenjaw. Jien kont diġà preparajt il-kampanja tiegħi. Ħadd ritratti fid-distrett tiegħi u bdejt ukoll niltaqa' mal-kostitwenti tiegħi. Mario Gallia giddeb lil kap nazzjonalista wara li t-tnejn filgħaxija l-belt Bernard Grech ipprova jagħti stampa differenti. Fehmu mingħajr ġlied imma bil-persważjoni li kellhom jagħmlu il-wisa. Lit-Times Mario Gallia qalilhom li hu informa lil Bernard Grech it-tnejn fid-9 ta' filgħodu li se jirriżenja. Hija gidba totali li Bernard Grech talab li nirtira, saħaq Mario Gallia. Tant kemm mhux minnu li Bernard Grech qal lil Mario Gallia biex jirriżenja li mal-Malta Today Gallia qal ukoll il-ħadd filgħaxija rċieva telefonata mid-Dar Ċentrali biex jattendi għal konferenza tal-aħbarijiet li l-kap nazzjonalista għamel it-tnejn filgħodu. U spjegaw ukoll kif Bernard Grech innifsu riċentament saqsih jekk kienx qed jiltaqa' mal-kostitwenti tiegħu fid-djar. Filwaqt li qal li huwa spiċċa mormi mill-Partit Nazzjonalista, Mario Gallia saħansitra qal li mill-partit ta' Bernard Grech affaċċja tajjir fuq is-saħħa mentali tiegħu. Kont użat u mormi għal Mario Gallia, deputat li kien leali lejn Adrian Delija. Mario Gallia spjega kif huwa xtaq jikkontesta l-elezzjoni ġenerali iżda ma felaħx iżjed.